Fl-aħħar sigħat feġġew 8 każijiet ġodda ta' COVID-19 f'pajjiżna minn fost 1072 test biex bekk s'issa f'Malta kellna total ta' 458 każ ta' coronavirus. Fiequ ukoll sbatax-il persuna biex bekk in-numru ta' każijiet attivi jammonta għal 151. B'kollox f'pajjiżna sa issa fiequ 303 persuni. Qalet dan is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci hekk kif spjegat li sa issa f'Malta saru l fuq minn 30,000 test għall-virus. Il-Professur Gauci elenkat id-dettalji dwar il-każijiet pożittivi li feġġew fl-aħħar 24 siegħa. L-ewwel każ kien ta' Ingliż ta' 52 sena li jgħix f'Malta. Fl-20 ta' April kellu sintomi ta' deni, sola u ġieħ ta' ras. Bħalissa qed isir intraċċar tal-kuntatti mal-familja ta' dan ir-raġel u mal-kollegu tiegħu fuq il-post tax-xogħol. It-tieni każ huwa ta' Maltija ta' 29 sena li hija ħaddiema fil-qasam tas-saħħa. Hija bdiet bis-sintomi fis-6 ta' April u ma kellix kuntatt ma' pazjenti u l-kollegi tagħha. Qed isir biss intraċċar tal-kuntatti ma' familta. It-tielet każ huwa ta' Maltija oħra ta' 32 sena li fis-6 ta' April bdiet bis-sintomi tuġieħ fil-Griżmejn. Din il-mara damet ma sottomettit ruħha għat-test kif tbati minn allerġiji differenti u ħasbet li s-sintomi huma relatati magħhom. L-appell tagħna huwa dejjem u hekk għamlet il-mara li meta inti jkollok sintomi fejn taraw li huma differenti minn tal-allerġija tas-solti jew inkella taraw li żdidulek is-sintomi, importanti li tkellmuna ċemplu fuq il-111 ħalli aħna nkun nistgħu nagħmlulkom it-test u propju hekk meta joħroġ riżultat li pożittiv aħna nkun nistgħu naraw il-każ x'ikun. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika spjegat ukoll kif il-5 każijiet l-oħra feġġew miċ-Ċentru miftuħ ta' Ħal Far fejn ir-residenti kollha qed jinżammu kwarantina. Hija spjegat kif hemmhekk dejjem qed ikomplu jsiru aktar testijiet. Fil-fatt fil-jum ta' tnejn saru 146 test ieħor. Dawn kienu kollha irġiel u jikkonċernaw 3 irġiel Somali ta' 19-il sena, 23 sena u 20 sena rispettivament, Sudanis ta' 31 sena u Niġerjan ta' 20 sena. Issa għamilna 505 test hemmhekk fuq dawn il-persuni u minn dawn it-total issa li għandna pożittivi huwa ta' 48.